One ser iwassal xandira politika. Tislima lil kulħadd lilkom it-telespettaturi ta' One, anki s-semmija ta' One Radio u anki lilkom li din isseguna fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista dinja xandira diretta llum l-10 jum tax-xahar ta' Mejju jum l-om. Tislima wkoll b'mod partikolari lill-ommijiet kollha li qegħdin magħna u napprezzaw ħafna x-xogħol tagħhom. Mana dal-għodu l-intervista mal-Prim Ministru, Dr. Robert Abela, li jinsab magħna propju hawnhekk, insellimlek u l-għodwa tajba. Insellimlek jiena wkoll il-ħadd it-tajjeb u naturalment illum jum l-om it-tajjeb lill-ommijiet kollha tagħna u b'mod partikolari wkoll lil dawk l-ommijiet illi m'għadhomx magħna. Verament għandna xi nkunu rikonoxxenti lejn l-ommijiet tagħna, l-omm hija l-figura li taqqat il-familja u għaldaqstant f'dan il-jum speċjali nerġa' ntenni dan l-awguri sbieħ tiegħi. Grazzi b'mod partikolari nagħmel dan l-awguri u grazzi lill-ommi tat-trobbija li tatni, lill-ommijiet kollha tat-trobbija li taw lill-pajjiż mod ġenerali biex bekk għandna pajjiż b'saħħtu għax il-pajjiż saħħa tal-pajjiż is-saħħa tas-soċjetà tagħna hija kollha frott it-trobbija tajba lill-ommijiet lill-ġenituri tagħna taw lilna. Dak li żeraw ġo fina biex ngħidu. Ekku. Mela, Prim Ministru, fil-bidu ta' din il-ġimgħa tajt ix-xhieda tiegħek fl-inkjesta kriminali li nfetħet brabta mad-denunzji li tresqu fil-konfront tiegħek u tal-Armata. Inti ċħadd kategorikament li qatt tittieħed xi deċiżjoni mill-Gvern li waqqaf jew fixkel il-koordinament tas-salvataġġ filwaqt li sħaqt ukoll kemm il-Gvern Malti dejjem qiegħda l-obbligi tiegħu ta' koordinament u ta' salvataġġ. Ma tħoss li huwa inġust li fuq naħa għandek Prim Ministru u l-forzi tal-ordni li jaħdmu qatih biex jissalvagwardjaw il-ħajjiet tagħna u fuq in-naħa l-oħra hemm min irid jitfakom il-ħabs. Taħseb li dan huwa dak li l-pajjiż għandu bżonn propju bħalissa? Inġust imma titgħallem ma tistennix aħjar kultant. U iva hija inġusta għaliex li inti mhux tagħmel u twettaq l-obbligi tiegħek bħala pajjiż, aħna mhux biss wettaqna l-obbligi kollha tagħna, ma għamilna lilin minn dak li kien mistenni minnha. Bħala pajjiż xkejken fl-Ewropa li żar pajjiż stat fl-Unjoni Ewropea, dejjem tul is-snin għamilna aktar milli flaħna fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Dan jiġduh in-numru ta' immigranti illi hawn f'pajjiżna. Jiġduh ukoll ir-riżorsi li dejjem tajna għal koordinament tas-salvataġġ tal-immigranti li normalment jiġu mill-ixtut Libiċi, jiġifieri fis-sawt tal-Mediterran. Din hija realtà illi tul is-snin ħakmet lil pajjiżna għall-ewwel darba qegħdin naffrontawha b'serjetà. B'serjetà mhux għax qabel ma kienx hemm sforzi koordinati, imma realtà dejjem uriet illi ma bdejniex insibu l-għajnuna illi konna bżonn tagħha. Sibna għajnuna finanzjarja ngħid il-iva l-kwistjoni llum hija lil hinn minn kwistjoni finanzjarja. Pajjiżna, ir-riżorsi ta' pajjiżna huma limitati. Il-ċentri, l-open centers tagħna, iċ-ċentri illi fihom jilqgħu l-immigrazzjoni huma dak illi huma. Pajjiżna llum għandu realtà li għaddej mill-pandemija tal-COVID-19. Mela din hija realtà ġdida li titqis is-sitwazzjoni kollha f'dak il-kuntest partikolari li qatt ma kellna bħalu f'pajjiżna. Għaldaqstant iva llum għamilna l-pożizzjoni tagħna b'mod mill-aktar ċar anke mal-Unjoni Ewropea illi jekk mhux se jkun hemm għajnuna fir-relokazzjoni ta' immigranti, aħna ma ninfilħux iżjed mhix qed ngħidu din b'supervja, maħniex qed ngħiduha brabja u anqas biġliet, aħna nifhmu r-realtà wkoll illi pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea jinsabu fiha f'dan il-mument partikolari, daqstant ieħor imma hija realtà illi pajjiżna r-riżorsi tiegħu huma dak illi huma, irridu nibbilanċjaw li nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi u ta' migranti li diġà huma residenti f'pajjiżna, fl-istess waqt imma għandek din il-sitwazzjoni illi iva pajjiżna qed jgħajjat qed isejjaħ għal solidarjetà minn pajjiżi membri oħrajn. U mill-Ewropa kollha, anke dawk li mhumiex stati membri, u mid-dinja kollha fl-aħħar mill-aħħar din hija problema. Illi mhijiex problema ta' Malta, din hija problema tal-borders tal-Unjoni Ewropea, hija ma wkoll problema dinjija li taffettwa li tolqot u li għandha tiġi merfuha mill-pajjiżi kollha ta' madwar id-dinja. Umbagħad ikollok din kważi assurdità nsejħilha jiena illi qed nagħmlu dil-ħidma kollha. U hawnhekk jiena il-ħidma ma ngħidx li għandha tkun ħidma tal-Gvern, biss għandha tkun ħidma tal-Gvern, għandu jkollna l-għajnuna tal-Oppożizzjoni, għandu jkollna l-għajnuna tas-soċjetà ċivili u jiena bidejja miftuħa nagħmilhom invit
Ejnuna fiha l-problema, hija problema kbira aktar ma jkollok nies on board illi qegħdin jiġbdu fl-istess direzzjoni, aktar ikun aħjar, għax hija kwistjoni nazzjonali. Jiġifieri fejn għandek kwistjonijiet nazzjonali, ma noqgħodx ngħid hija biss xi ħaġa ta' gvern, hija xi ħaġa ta' gvern, hija xi ħaġa ta' poplu, xi ħaġa ta' pajjiż, u għaldaqstant, iva, is-soċjetà ċivili kollha nieħu pjaċir li mhux biss niltaqa' magħha, nisma' is-suġġerimenti tagħha fejn għandha x'toffri bħala għajnuna, iva ejja nagħmluha dan l-invit intenniħ ukoll lill-oppożizzjoni. Imma f'sitwazzjoni bħal din inti meta għandek il-gvern li qed jagħmel minn kollox mhux qed ngħid li kull deċiżjoni li ħadna fuq l-immigrazzjoni jew b'mod ġenerali dejjem tkun perfetta, dejjem iżda għamilna żgur l-aqwa li stajna. Dak kollu li stajna nagħmlu, ir-riżorsi kollha li stajna nagħmlu tajnihom biex naraw li fl-aħħar mill-aħħar din hija kwistjoni ta' qed nittrattaw vera pis sproporzjonat fuq pajjiżna, imma qed nitħattu wkoll dwar persuni bħalna, bħalek u bħali li m'għandhom xejn differenti, daw persuni li realtà turik nifhem li hawn ċertu sentiment ta' dwejjaq f'dan il-mument, żgur m'għandux ikun sentiment razzjali. Żgur, għaliex dawn huma persuni jekk aħna ħananalizzaw verament qed jiġri, vera għandek minnhom li huma economic migrants, jiġifieri li mhux għax għandhom dbatijiet ta' swat jew ta' ġlied f'pajjiżhom, imma għax itifittxu futur aħjar. Għandek oħrajn li huma ġejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli f'pajjiżhom, ma kollha kemm huma rridu nirrikonoxxu illi biex tasal inti u tagħmel dak il-vjaġġ jew tipprova tagħmel dak il-vjaġġ, verament ikollok sitwazzjoni li tkun tixtieq li jkollok futur aħjar. Mela dan huwa l-kuntest. Tkun qed tieħu riskju. U tkun qed tieħu riskju. Dan huwa l-kuntest u għalhekk hija sitwazzjoni li wieħed irid jitratta b'kompassjoni u b'umanità. Imma ma jistax ikollok inti soċjetà ċivili u oppożizzjoni deputat ewlieni tal-oppożizzjoni tal-ġustizzja li flok joffrilek l-għajnuna, flok joffrilek appoġġ u l-idejat tiegħu jagħmilek denunzja biex jitfa' numru ta' soldati omorhom il-ħabs. Lill-brigadier tal-Forzi Armati jixħtu l-ħabs għal-omru, għax dan ma ninsewx li l-akkużi huma ta' il-ħabs għall-omor. U lill-Prim Ministru tal-pajjiż li flimkien mal-bqija tal-Armata qed nagħmlu minn kollox biex nippruvaw insibu soluzzjoni għall-problema, soluzzjoni għas-sitwazzjoni li ninsabu fiha, soluzzjoni b'mod holistiku mhux biss sal-lum imma anke l-ġejjieni, u jippruvaw jixħtu komrok il-ħabs. Dawn huma affarijiet li jien ma nemminhomx. U għalhekk meta xedt quddiem il-maġistrat ma tkelli ebda diffikultà, anzi ħadd pjaċir li bil-ġurament nispjega dak kollu li għamilna u nkomplu nispjegaw dak kollu li qed iridu nagħmlu fix-xhur li ġejjin dwar din is-sitwazzjoni mingħajr diffikultà ta' xejn. Imma ejja ħalli nkun niġbdu fl-istess direzzjoni u hawnhekk intenni l-invit lill-oppożizzjoni, lis-soċjetà ċivili. Ejja ħanaffrontawha flimkien din il-problema. Ma naffrontawx flimkien billi inti tipprova timmina l-ħidma tal-pajjiż, billi tixħed elementi ewlenin tiegħu il-ħabs għax se tkun solvejt inti. X'turina r-realtà li tul dawn l-aħħar snin qatt ma kien hemm soluzzjoni holistika għal din il-problema. Tiġi dajsa u wieħed jara x'se jagħmel, għal kull dajsa li tidħol wieħed jipprova jfittex soluzzjoni ta' dak il-ħin. U x'kienet turi r-realtà? Jidħlu f'pajjiżna u jibqgħu f'pajjiżna. Kellna relokazzjonijiet fil-passat meta s-sitwazzjonijiet kienu iktar ħfief milli huma llum, kellna, imma kienu ftit dejn il-ħafna f'pajjiżna 4,000 immigrant bħalissa ftit jafu għadin. 4,000 immigrant li aħna qed nospitaw f'pajjiżna li meta tqabbilhom jien għamilt eżerċizzju sempliċi ta' proporzjon. Kieku kellna nqabbluhom ras imbras mar-residenti tal-Ġermanja jiġu viċin is-700,000 ruħ. Kieku kellek tagħmel proporzjoni, jiġifieri daqstant hija qawwija il-problema tal-immigrazzjoni f'pajjiżna, fil-waqt li fil-passat qatt aħna ma kellna soluzzjoni holistika, sal-lum qatt m'għandniex soluzzjoni holistika, kien mhux biss qed nara li nsolvu s-sitwazzjoni għal waqt Covid, jiena rrid nara li jkollna soluzzjoni għall-futur, għall-ġejjieni. Fejn inti jekk waslet dajsa mill-ixtut Libiċi jew daħlet fl-SAR tagħna, iva nikkoordinaw is-salvataġġ. Imma fil-mument li kkoordinajna s-salvataġġ bir-riżorsi tagħna bħala stat, bir-riżorsi privati, inti taf bleżgħat dik id-dajsa l-persuni li hemm fuqha fejn se jmorru. Iva, jekk hemm bżonn jidħlu f'Malta, jidħlu f'Lampedusa, jidħlu f'Isqallija, imma inti taf eżatt li fil-mument li rifsu l-ixtut Maltin, li rifsu l-ixtut ta' Lampedusa, fejn se jibqgħu sejrin dak il-ħin stess, tajthom l-għajnuna medika, tajthom l-ikel, tajthom ix-xorb, tajthom il-ħwejjeġ, nies bħalna xejn differenti minna, imma hekk isiru l-affarijiet. Ikun hemm pjan. U se jkollok pjan li jkollok uħud minnhom li iva se nerfgħuhom aħna għax aħna maħniex qed ngħidu li l-pis tagħna għandu jkun xejn, imma għandu jkun wieħed proporzjonat. Taf se tieħu l-Italja, taf se tieħu Franza, l-Ġermanja, l-Ungerija, l-pajjiżi kollha ta' madwar id-dinja, partikolarment dawk l-istati membri fl-Unjoni Ewropea. U dik hija s-soluzzjoni li aħna qegħdin infittxu,
Nifhem li dil-ġimgħa ħadna deċiżjoni qiebsa ħafna, batna messaġġ b'saħħtu ħafna, ma kienx gostu pjaċir tiegħi żgur li bħala pajjiż nibatu dak il-messaġġ ma kien meħtieġ. Għal daqstant aħna ħadna pożizzjoni ferma fil-waqt li ħadnija bl-akbar rispett, imma il-pożizzjoni tagħna bħala pajjiż hija dik nibqgħu flessibbli. Jiġifieri aħna li rridu naraw huwa li jkun hemm soluzzjoni għal din il-problema fil-mument li tinstab soluzzjoni, mhux neċessarjament is-soluzzjoni li tinfittxu aħna, ma li jkun hemm soluzzjoni li kulħadd ċeda biċċa wasalna f'kompromess. Fil-mument li tinstab dik is-soluzzjoni li tkun aċċettabbli għal kulħadd wieħed jikkunsidra mbagħad illi jirrevedi kull pożizzjoni li ħadna s'issa. Il-bieraħ fakkarna wkoll Jum l-Ewropa. Taħseb li l-Unjoni Ewropea qiegħda tagħti l-għajnuna li verament għandna bżonn bħala pajjiż bħalissa? Ħafna minn din id-domanda weġibta diġà antiċipajtek bi ftit, però hija realtà wkoll tal-ewwel darba fid-dinja li qatt mit-tieni gwerra dinjija sal-lum ma kellek kriżi ta' din il-portata ta' dan il-livell. Jiġifieri inti għandek pandemija fis-sena 2020, xi ħadd qatt kien jistenna ftit tal-ġimgħat ilu li fis-sena 2020 id-dinja kienet se tinħakem minn pandemija ta' din ix-xorti illi qalbet ta' taħt fuq is-sistemi li bihom kien jgħix kull pajjiż. Jiġifieri fil-waqt illi nibqa' tal-fehma li l-Unjoni Ewropea sal-lum tista' tagħmel iżjed, għada tista' tagħmel ħafna iżjed, nifhem ukoll il-pożizzjoni li kull stat membru jinsab fiha, għandek realtajiet ukoll ta' pajjiżi fejn mhux bħal Malta kellhom sitwazzjoni ta' rata ta' infezzjonijiet li ħarbet mingħajr kontroll, ta' mwiet li ħarbu mingħajr kontroll, għal daqstant nifhem iċ-ċirkostanzi ta' dak il-pajjiżi, imma ngħid ukoll illi din hija xi ħaġa il-problema tal-immigrazzjoni li ilha ġejja snin. Jiġifieri ninsew il-kwistjoni ta' COVID. Il-problema qed tinħass ikbar issa għaliex qatt ma nħalaq il-pjan, ma nħoloq il-pjan. Kieku inti kellek pjan illi awtomatikament kif għad ftit iktar ilu, kif bdiet toqrob dajsa, żewġ dajjes, tliet dajjes, ġieli kellna 5 dajjes. Fil-każ aħna illi meta kellna s-sitwazzjoni li dwar qed niġu investigati, taf x'kellna aħna konna bħala pajjiż qed nikkoordinaw 5 salvataġġi fl-istess ħin. Din hija forsi li ħafna ma jafux jew għandhom interess li ma jgħidux li fl-istess waqt aħna fil-ġimgħa tal-15 ta' April, fil-waqt li kulħadd kien qiegħed igawdi jum il-għid u sibt il-għid u l-ġimgħa l-kbira, pajjiżna kienet jikkoordina s-salvataġġ ta' 5 dajjes fl-istess waqt, jiġifieri r-riżorsi ta' pajjiżna kollha sparpaljati u dawn huma dajjes li jkunu għexieren jekk mhux mijiet ta' mil il-bogħod minn xulxin. Mela inti dak il-weekend użajna r-riżorsi tal-istat, użajna l-ajruplani d-dajjes tal-istat, użajna dajjes privati wkoll biex naraw li ma tintilifx ħajja waħda. Dak kollu pis fuq pajjiżna. Jiġifieri minn 27 stat membru hija Malta li qed terfgħu dal-obbligu u mhux qed nerfgħu waħedna u Taljani. Għax irid insellem ukoll it-Taljani li jerfgħuh il-pis tagħhom u ma jista' jkollok inti sitwazzjoni li żewġ pajjiżi biss jew kważi żewġ pajjiżi biss minn Unjoni Ewropea sħiħa jerfgħu waħedhom dal-influss ta' immigranti. Iktar l-istatistika in-numru mijiet eluf ta' immigranti fuq ix-xtut libiċi qarbu 700,000 li kollha lesti biex jaqsmu lejn pajjiżna lejn Lampedusa. Għal daqstant, nifhem iċ-ċirkostanza ta' kull pajjiż l-Unjoni Ewropea, imma nagħmel u ntenni dan l-appell għall-għajnuna lill-ħbib tagħna li magħhom għandna relazzjonijiet eċċellenti u jiena smajt argument il-bieraħ tal-kap tal-Oppożizzjoni jew ta' Dr. Adrian Delija illi jgħidlek għax aħna ma ngawdux ir-rispett ta' sħabna fl-Ewropa. Nina nista' nassigurah li għandna hemm rispett enormi lejna mill-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-President tal-Parlament, Kummissjoni tal-Kunsill ukoll li magħhom konti qed nitħadded f'dawn l-aħħar ġranet ukoll, u kollha jifhmu l-problema tagħna. U kollha qegħdin jgħidulna l-istess ħaġa, nifhmu li intom u t-Taljani qegħdin terfgħu waħedkom dan il-pis. Imma kull pajjiż qiegħed maqbud f'din il-pandemija li qegħdin fiha bħalissa għal daqstant hemmhekk irid joħroġ l-ispirtu ta' solidarjetà tal-Unjoni Ewropea, l-ispirtu ta' solidarjetà li din unjoni ta' 27 pajjiż li l-koll qegħdin flimkien ma tiġ toħroġ biss fil-momenti sbieħ. Fil-momenti sbieħ titkellem dwar solidarjetà ma tkun iktar faċli. Fil-momenti diffiċli fejn inti għandek il-kriżi, l-emerġenza, hemmhekk iktar tissaħħaħ is-solidarjetà. U din hija solidarjetà illi illum qed nagħmel aktar appella liha u li pajjiżna lest li jagħti l-kontribut tiegħu għal din is-solidarjetà li dejjem tajna wara kollox. Imma llum ukoll issa qegħdin nistennew li dik is-solidarjetà tiġi murija lejna biex bl-istess mod illi l-Unjoni Ewropea affrontat
il-kriżi tal-COVID li l-pajjiż individwalment affrontaw din il-kriżi, dil-kriżi tal-immigrazzjoni hija realtà, hija problema li ma nistgħux nagħlqu għajnejna għaliha u li rridu naffrontawha flimkien. Se nkellmek issa dwar l-inkonsistenza tal-kap tal-oppożizzjoni dwar l-immigrazzjoni illegali li naturalment turi kemm huwa xieraq li l-oppożizzjoni mhix tmexxi bħalissa lil pajjiż f'dan il-mument. Oppożizzjoni li kif naraw tbiddel id-deċiżjonijiet tagħha kruċjali mill-lejl għan-nar. Tħoss li din hija daqqa oħra l-isfel għall kredibilità tal-Partit Nazzjonalista? Mela għandna kap tal-oppożizzjoni. Jiena smajt il-Dr. Delia jitkellem f'żewġ okkażjonijiet u ma tantx stajt bidel il-verżjoni f'kemm ma rridx nemmel li huwa l-istess persuna li qed jitkellem. Għaliex meta tkellem ftit tal-ġimgħat ilu, offra soluzzjoni għal din il-problema. Li hija l-istess soluzzjoni li qed nużaw bħalissa. Għalilna inħallu lill-immigranti fuq insalvawhom. U hekk għamilna. U dejjem hekk għamilna u ma kellniex bżonn dak il-parir tiegħu għax dejjem hekk għamilna. Imma inħalluhom għal xahar għal fuq dajsa. U għax qed nagħmlu aħna bħalissa. Qed nagħmlu din l-istess soluzzjoni preċiża. Ftit tal-jiem ilu ħareġ għat-tabla ħabel jikkritika din is-soluzzjoni. Ma jiena nsaqsih inti insejt li din hija l-istess soluzzjoni li proponejt inti stess ftit tal-ġimgħat ilu għal daqstant daw l-inkonsistenzi illi jien nisma' mill-oppożizzjoni. Sinċerament ma nistax nifhimhom. Inti semmejt imnalla l-oppożizzjoni mhijiex fil-gvern f'dan il-mument. Jien qed mhux biss f'dan il-mument u qatt. U jiena nsaqsi, x'kien jiġri minn dan il-pajjiż? Kieku fis-7 ta' Marzu, 7 ta' Marzu hija l-ewwel ġurnata li fiha ddikjarajna li għandna emerġenza ta' saħħa nazzjonali. Jiena nagħmel dal-eżempju nagħmel domanda ipotetika, nsaqsi lin-nies. Kieku flok Roberta Bella Prim Ministru kien hemm Adrian Delija. Kieku flok gvern immexxi mill-Partit Laburista kien hemm gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Illum li l-kol kemm aħna kburin bl-ekonomija, bil-miżuri ekonomiċi li ħadna, bil-miżuri ta' saħħa li ħadna, bil-mod bla l-ikbar suċċess, jiena ngħid pajjiżna rreġistra l-ikbar suċċess fil-ġlieda kontra l-COVID, is-sitwazzjoni bejn Adrian Delija Prim Ministru kienet koll l-istess u r-risposta hija waħda ċara, r-risposta hija le. Kieku llum pajjiżna qiegħed jibki. Qiegħed jibki għaliex kien ikollu Prim Ministru li ma jafx direzzjoni sejjer fiha, li ma jafx deċiżjonijiet irid jieħu. Infakkar jiena x'deċiżjonijiet ħadna. Ħammur ftit qabel is-7 ta' Marzu, dan gvern li beda fit-13 ta' Jannar. Aħna ħadna deċiżjoni f'inqas minn 4 xhur qed nitkellmu tal-gvern jien bħala Prim Ministru ili fil-kariga inqas minn 4 xhur. Suppost il-perjodu illi fih kull Prim Ministru jkun qed jiċċelebra, il-gvern il-ġdid ikun qed jiċċelebra il-ħanimun tiegħu. Aħna ma tantx kellna ħanimun għax mal-ewwel sigħat sibna dik xi ħaġa li konna nafu kriżi politika ma nfakkar. Fit-13 ta' Jannar xi writna pajjiż b'ekonomija b'saħħitha. U tlaqna minn dak il-punt ta' vantaġġ li kellna ekonomija b'saħħitha. Imma kellna wkoll inkwiet politiku fil-pajjiż li qatt ma konna ħabbatna wiċċna bħalu. Ir-riżultati il-konsegwenzi ta' deċiżjonijiet taqlija immibsa li ħadna u ħadna, infakkar x'deċiżjonijiet ibsa ħadna fl-ewwel jiem. Waslu biex dak kollha li jemnu. Jien l-ewwel wieħed jien emmint illi biex wieħed joħroġ mill-kriżi politika kien ikollok żgur bżonn ftit ġimgħat, anzi mhux ftit ġimgħat, numru ta' ġimgħat li probabbilment kienu jkaxkru għal xhur. Għax il-kriżi ma kienx waħda żgħira u kienet tolqot fil-fond. Fi ftit ġranet ġibna normalità fil-pajjiż, ġibna tranquillità. Ħafna saqsew kif irnexxilkom tagħmluha għax ħadna deċiżjonijiet jibsa. Jiena dejjem nisma' lil kulħadd nisma', partikolarment f'ċirkostanzi illi ma jkunux faċli u l-kriżi politika li kellna dakinhar ma kienx waħda faċli, smajt lil kulħadd l-istess għamilt f'kull miżura li ħadna waqt il-COVID u għal dak il-miżuri li tridu nieħdu. Nisma' lil kulħadd u hekk għandu mexxej jekk jagħmel ma jkun superf u jgħid jien naf kollox. Mexxej tajjeb jisma' lil kulħadd, jara x'għandu xi jgħid kulħadd. Anke l-avversarju politiku nerġa' ntenni l-invit lill-oppożizzjoni, lill-ħbieb tagħna tas-soċjetà ċivili. Tuna l-idejat kollha ma fl-aħħar tiddeċidi intu mbagħad. U dejjem hekk imxejt mit-13 ta' Jannar il quddiem smajt lil kulħadd id-deċiżjoni finali dejjem kienet tiegħi. U ħatta mingħajr biża' għaliex dejjem emmint illi qed nieħu deċiżjonijiet tajbin. U r-riżultat illum 4 xhur wara jurina illi kull deċiżjoni li ħadna, u ħadna ħafna deċiżjonijiet f'dawn l-aħħar 4 xhur, waħda wara waħda. Ħriġna mill-kriżi politika, dħalna f'pandemija.
Dawn huma realtajiet li kellna f'pajjiżna, araw kemm l-inċident kellna f'dal aħħar 4 xhur. Ħadna deċiżjoni strateġiċi ibsin darba wara darba wara darba u llum ir-riżultati jitkellmu waħedhom. Jien ma nitkellimx jien u ma niftaħarx għar-riżultati li ġibna, jitkellmu n-nies. Titkellem il-fiduċja li għandha n-nies fil-ħidma ta' dan il-gvern. Turi l-istatistika, dan huwa l-gvern li jgawdi l-akbar fiduċja mingħand in-nies li qatt kellu kull gvern f'dawn l-aħħar 20 ta' snin. Surveys jikkonfermaw wieħed wara wieħed. L-aktar gvern f'dat li qatt kellu dan il-pajjiż. Għaliex? Ir-riżultati jitkellmu, mhux il-paroli, mhux id-diskors jitkellem, ir-riżultati u dan huwa gvern li ta' ħafna riżultati f'dawn l-4 xhur, għadu sal-lum qed jagħti riżultati u l-ġimgħat li ġejjin se jagħti ħafna iktar riżultati. Hekk kif qegħdin f'dan il-mument li issa ħirġin mill-pandemija se jkollna aktar riżultati fl-ekonomija ta' pajjiżna, f'aktar inċentivi li se nagħtu lill-pajjiż, lin-negozji tagħna, lill-ħaddiema tagħna, lil kull min għandu impjieg f'dan il-pajjiż, lil min m'għandux impjieg ukoll, dawn huma għax aħna hemm distinzjoni fundamentali. Aħna nħobbu lin-nies u naħdmu biex nagħmlu l-ġid lin-nies. Dik hija distinzjoni fundamentali li llum nara bejn il-gvern u l-oppożizzjoni. Fuq naħa għandek gvern li jħobb lin-nies li ta' kuljum jaħdem biex jagħmel il-ġid lin-nies li jagħti riżultati tajbin lin-nies, fuq in-naħa l-oħra għandek min huwa distruttiv u l-uniku interess li għandu huwa li jipprova jara xi jagħmel biex jipprova jkisser isem pajjiżna. Mela, il-bidu ta' dan il-gvern kif edna tajjeb kien bidu b'ħafna sfidi, ma ċertament li wara l-maltemp jiġi l-bnazzi. Se nitkellmu issa naf li din il-ġimgħa Malta ikklassifikat fil-quċċata ta' rapport ekonomiku minn Università fi New York fejn qiegħda propju l-ewwel fid-dinja bħala pajjiż bl-aqwa skemi ta' għajnuna għan-negozji u dawk li jaħdmu għal rashom li naturalment ġew milquta mill-pandemija tal-coronavirus. Prim Ministru, għaliex taħseb li kien possibbli li pajjiżna, pajjiż tant żgħir u anki limitat fir-riżorsi jikseb riżultat daqshekk b'saħħtu? Gburi b'dan ir-riżultat naqqat miegħu suċċess ieħor li rġajna reġistrajna din il-ġimgħa fil-fiduċja fis-sistema ta' saħħa f'pajjiżna, dan kien is-suċċess li għamilna f'pajjiżna li bbilanċjajna is-suċċess fuq livell ta' saħħa mas-suċċess ekonomiku, dak is-suċċess li issa jrid jibqa' għaddej fix-xhur li ġejjin li se jkunu wkoll xhur diffiċli m'iniex qed nantiċipa li jkollna diffikultà issa mill-aspett ta' saħħa għaliex l-awtoritajiet tas-saħħa urewna kemm huma tal-affarijiet tagħhom jafu x'qegħdin jagħmlu professjonali u għaldaqstant hemmhekk għandi rasi kompletament mistrieħa li l-istess xogħol li sar f'dawn l-aħħar ġimgħat se jibqa' għaddej biex niżguraw li s-saħħa tal-poplu tibqa' waħda protetta kif kienet. Ġejja ħidma kbira fuq il-livell ekonomiku biex nerġgħu indawru r-rota ekonomika bis-saħħa u iva jiena fiduċjuż ħafna. U mhux fiduċjuż fl-arja, fiduċjuż għaliex hemm min-numri li qegħdin jitkellmu waħedhom qed nara l-fiduċja li għandhom in-negozji tagħna li f'perjodu ta' ġimgħat se nerġgħu nistimulaw l-ekonomija tagħna b'mod b'saħħtu qed nitkellmu issa dwar perjodu fejn diġà bdejna niftħu l-istabbilimenti kummerċjali. Fil-ġranet li ġejjin se nkomplu niftħu l-bqija tal-istabbilimenti kummerċjali li ġew magħluqin. Waqt il-Covid dan kollu stajna nagħmluh imma jiġifieri l-miżuri li nedejna, l-miżuri ta' inċentivi finanzjarji li nedejna stajna nagħmluhom għax kellna ekonomija b'saħħitha. Għaliex bħala gvern dejjem ħsibna l dik il-ġurnata li fiha iva f'pajjiżna seta' jinqala xi ħaġa, ħadd ma kien jaf x'inhija, dik xi ħaġa li seta' tinqala. Imma dejjem bħal kif jagħmel missier tajjeb tal-familja inti tonfoq imma mbagħad il-bank tieħu ħsieb li jkollok dik xi ħaġa mġemma biex jekk inti tiġi xi ħaġa tista' tkun 1000 ħaġa. Ikollok biex tista' ddur fuqhom. U hekk għamilna. Ġrat dik xi ħaġa jisimha COVID-19 u stajna nduru lejn dak li ġemmajna lejn l-ekonomija reżiljenti illi bnejna flimkien biex iva nagħmlu dak il-miżuri kollha li kien hemm bżonn biex inżommu negozji milli jikrollaw biex inżommu nies fl-impjieg salvajna ma' 90,000 impjieg, jiġifieri jekk wieħed jara x'salvajna u tibda tara il-fiduċja li ħallejna fin-negozji tagħna. U dan huwa il-bażi li użajna f'dawn l-aħħar ġimgħat, l-istess bażi ma ngħidx l-għamilna biżżejjed fadal x'nagħmlu se nkunu qegħdin nagħmlu iżjed għaddejjin f'diskussjonijiet intensi, f'diskussjonijiet ma' spettru wiesa' ta' nies fis-soċjetà Maltija. Kulħadd qed jagħti l-input tiegħu x'jemmen li għandhom ikunu miżuri addizzjonali li għandu jagħmel il-gvern fil-ġimgħat qrib li ġejjin.
qed nisimgħu mingħand kulħadd u tisma' lil kulħadd għaliex inti kull settur, jekk huwa settur tar-ristoranti, jekk huwa settur tal-bars, jekk huwa settur ta' jinnaf ta' entertainment, ta' lukandiera, kull settur għandu realtajiet tiegħu, ma inti tisma' mingħand kulħadd. Tisma' mingħand ekonomisti, tisma' lil politiċi, tisma' s-soċjetà ċivili, lil kulħadd. Wara li tisma' lil kulħadd u bħalissa dejjem f'dak il-proċess intensiv. Illi tisma', tiżen, taqta'. U dak huwa l-istess mudell li użajna f'dal aħħar 7 ġimgħat. Kelli ħafna pariri. Fosthom kelli parir minn ħafna u ħafna nies biex nagħmel lockdown totali. Infakkar, mhux pariri, kien hemm nies li insistew b'mod assidwu fosthom nies li huma ħafna iktar esperti minni fil-qasam mediku għaliex huma speċjalisti tobba li għandhom 20 ta' snin esperjenza fil-qasam mediku li akkosta kollox bdew jgħidu nagħmlu lockdown totali. Jien smajt lilhom, smajt esperti oħrajn, smajt xjentisti oħrajn, rajt u d-deċiżjoni tiegħi kienet li ma nagħmilx lockdown totali. Laqas li nagħmel lockdown, dawk l-istess nies illum qed jagħtuni raġun. Mhux qed ngħid illi kienet kollha mertu tiegħi, kienet mertu tal-ismajt. Tal-ismajt u li ma bżajtx niddeċiedi li fil-mument li kien hemm bżonn li wieħed jieħu u ma kienx deċiżjoni faċli. Għax kienet deċiżjoni li kieku dik id-deċiżjoni ttieħdet ħażin. U nfakkar il-kuntest x'kien. Kuntest ta' gvern ġdid li ilu biss inqas minn ġimgħat konna ilna fil-gvern. Ġifieri aħna gvern ġdid li għadna deħlin fiż-żarbu ta' gvern li iva kien immexxi wkoll mill-Partit Laburista, imma nagħmel paragun żgħir ma' pajjiżi oħrajn li kellhom Prim Ministri u Presidenti li ilhom snin fil-kariga, illi d-deċiżjoni kruċjali ta' meta tibda tdaħħal il-miżuri, ta' meta tieħu d-deċiżjonijiet li tagħlaq ċertu stabbilimenti, ma ħduwiex tajjeb. U l-konsegwenzi x'kienu mela daw kollha kellhom il-vantaġġ li ilhom snin fil-kariga u dik id-deċiżjoni kruċjali qed nitkellem m'għandix għax noqgħod insemmi pajjiżi. Kulħadd jaf li huma pajjiżi kbar fl-Ewropa li dik id-deċiżjoni strateġika ħaduha ħażina. U l-konsegwenzi x'kienu? Eluf ta' mwiet. Eluf ta' nies kbar infettati, imma aktar minn nies infettati, eluf ta' mwiet illi jġibu pajjiż arkub teħ, illi jġibu ħafna tbatija fil-familji. Dik id-deċiżjoni kruċjali maduda magħha deċiżjoni dwar il-pakketti finanzjarji li nedejna. Ħadnija tajjeb aħna, ħadnija tajjeb minkejja ċirkostanza li konna fiha, li kienet tagħmel id-deċiżjoni aktar diffiċli, ma konna koraġġużi, ħadnija gburi ngħid iva. Ħatta b'mod tajjeb flimkien mal-bqija tal-kabinett ikkonsultajt tkellim ħadnija. U hekk se jkunu d-deċiżjonijiet li se nieħdu fil-ġimgħat li ġejjin ħankomplu nsaħħu l-impjiegi f'pajjiżna, l-ekonomija tal-pajjiż, in-negozji ta' pajjiżna, fuq kollox il-fiduċja fin-nies. U hekk nappella l-fiduċja fin-nies. Iva importanti li terġa' tidħol dik il-fiduċja li n-nies dejjem kellhom f'pajjiżna fl-ekonomija tagħna. Nifhem li għaddejna minn ġimgħat li huma diffiċli, imma konvint mill-fiduċja tan-nies, konvint mir-reżiljenza ta' pajjiżna u li noħorġu minn dan il-mument kif diġà ħirġin tajjeb ħafna issa ma nitkellmux iżjed dwar li daqt joqrob il-mument li noħorġu, dan huwa l-mument li aħna bdejna triq. Bdejna triq sew. Il-Kummissjoni Ewropea basret ukoll li l-ekonomija Maltija se sofri daqqa inqas mill-medja li tkun irkuprat ukoll sa l-2021. Prim Ministru, tħoss li dan huwa ċertifikat ieħor ta' fiduċja fl-ekonomija ta' Malta? Iva u gburi ħafna dan ir-riżultat ieħor. Riżultat konsistenti wieħed wara wieħed li kellna f'dawn l-aħħar ġimgħat fejn f'mument li forsi wieħed kien jistenna li minħabba tbatija li kienet qed tesperjenza d-dinja. Il-fiduċja fil-gvern jew fil-gvern tagħna tonqos, bil-kontra rajnija tiżdied u tiżdied. Għax ħdimna b'dan il-mod intelligenti u ġibna dawn ir-riżultati. U fil-waqt li tant jinsodisfatt b'dawn ir-riżultati li qegħdin iġibu ġimgħa wara ġimgħa minn credit rating agencies dak li għadek kif semmejt inti wkoll fuq il-livell tas-saħħa. Ambizzjuż ħafna l-ġimgħat li ġejjin, għall-ġranet li ġejjin. Tgħid li m'inti kuntent qatt ngħidlek li le. Kieku tkun kuntent tieqaf tagħti riżultati f'din il-kariga. Dil-kariga tittimxi. Illi fil-mument li ġib riżultat tieħu pjaċir bih, tinsieħ u tħares għal dak li jmiss. Hekk tittaħdem u dejjem hekk hemm li timxi f'din il-kariga. U għaldaqstant jien qed nara nħares lejn l-isfida sabiħa li ġejja fuqna fil-ġranet li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin, l-isfida immedjata li niftħu il-bqija tan-negozji tagħna, tal-istabbilimenti tagħna, li n-nies jerġgħu ikollhom il-fiduċja illi jmorru jien għandi fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa li bil-protokoll
bil-protokolls li se nkomplu nniedu li jkunu protokolls raġonevoli, ma jistgħux ikunu ibsin iżejjed, iridu jkunu meqjusa. Għaqlin. Is-suċċess li kellna f'daw l-aħħar 7 ġimgħat, raġuni ewlenija li kienet illi l-miżuri li ħadna kienu meqjusa, la kienu ħfif iżejjed u laqqas kienu bsin iżejjed, mela bbilanċajna. U hekk ukoll għall-ġimgħat li ġejjin nara li nużaw l-istess metodu. Illi fil-waqt li nieħdu l-prekawzjonijiet li hemm bżonn, fl-istess waqt dak il-prekawzjonijiet ma jistgħux ikunu ibsin iżejjed, riġid iżejjed. Jiġifieri inti ma tistax tiftaħ ristorant, però fl-istess waqt tgħid li n-nies tmorrux. Fil-mument li inti ftaħt ristorant, fil-mument li inti ftaħt l-istabbilimenti tal-ħwejjeġ, allura dak ifisser illi n-nies jistgħu joħorġu u jattendu jmorru f'dawk l-istabbilimenti. Tittamela bl-għaqal. Mela waħda mill-miżuri li għamilna f'daw l-aħħar ġranet kienet illi infetħu il-sensiela sħiħa ta' stabbilimenti li kienu ġew magħluqin b'avviżi legali, imma ħadna numru ta' prekawzjonijiet, jiġifieri kemm numru ta' persuni jistgħu jidħlu skont il-metraġġ illi għandu dak il-ħanut jekk jgħilx il-kwistjoni li tintlibes maskla. Dejjem tieħu dawn il-miżuri prekawzjonali sakemm wieħed jerġa' jiġi għan-normalità jekk se tkun l-istess normalità sħiħa li konna nafuha qabel frar li għadda jew qabel Marzu li għadda. Jew se tkun normalità ġdida ma mhux ġdida wis, jien nittama li ma tkun ġdida wis. Għaliex ħareġ ħafna pożittiv kemm ilna għaddejjem il-pandemija u skoprejna realtajiet ġodda illi tajjeb illi nżommuhom. Imma qasirt immur għal xi dinja kompletament differenti li nies jibżgħu minn xulxin. Mhijiex il-ħajja li nixtieq inħares lejha, jien ħanitkellem għalija, mhijiex il-ħajja li nixtieq inħares lejha. Jiġifieri qas nistgħu mmorru għal kif konna 7 ġimgħat ilu isu qatt ma kien xejn għax inkunu responsabbli jekk nieħdu dak l-approach. Għalhekk proċess gradwali li wieħed jerġa' jibni l-fiduċja tan-nies li n-nies terġa' tibni l-fiduċja li tista' tmur fl-istabbilimenti kummerċjali li tista' toħroġ mid-dar li m'hemmx riskju għas-saħħa u tabbina dawn l-affarijiet kollha flimkien. Fuq kollox imma li issa fil-waqt li l-focus issa kienet jew sa ftit ġranet ilu l-focus kienet fuq is-saħħa, issa rridu nħarsu iva lejn li iva jkollna l-ekonomija għaddejja b'saħħitha. U dawn huma targets il-ġodda li rridu nilħqu li fil-waqt li għandek l-element tas-saħħa li jibqa' wieħed tajjeb ta' suċċess kif inhu llum, irridu nħarsu l-qudiem għal aktar tkabbir ekonomiku. Mhux biss li morru lura l kif konna għal iżjed. U nistgħu mmorru għal iżjed, saktejn laħat morru għal iżjed bit-turiżmu li ammont madwar terz tal-ekonomija tagħna magħluq u magħluq żgur għax-xhur li ġejjin jew għal numru ta' xhur. Kemm hemm bżonn. Nibdew, għandna sitwazzjoni ta' konsum intern, ejja nistimulawh, ejja ninċentivaw il-konsum intern, ġifieri ġewwa pajjiżna. L-impatt tat-turiżmu se jkun qiegħed hemmhekk, l-impatt negattiv, anke hemmhekk inħarsu lejh baqal u b'intelligenza fil-mod kif nerġgħu nibdew inqarbu lura lejn sitwazzjoni li anke nerġgħu nħarsu lejn l-industrija tat-turiżmu kollox bil-aqal imma mhux blaġla, kollox b'mod gradwali skont il-pariri li jtuna l-awtoritajiet tas-saħħa ma iva. Ktejli nix fiduċjuż għall-futur sabiħ ngħidlek kompletament. Mhux naħseb illi se jkollna futur tajjeb. Konvint u ċert. Konvinta u ċert għaliex hemm gvern li jafx qiegħed jagħmel, għaliex għandna poplu li jwieġeb u jwieġeb mod tajjeb ħafna, għaliex għandna poplu reżiljenti, poplu li fuq kollox għandu fiduċja fi gvern u l-gvern għandu fiduċja fil-poplu. Għandek di relazzjoni sabiħa li komplet tiżviluppa ngħid f'dawn l-aħħar xhur ta' tisħiħ tar-relazzjoni bejn jien ma nitkellimx dwar gvern aħna u n-nies, nitkellem dwar pajjiż wieħed u maqut li mhuwiex maqsum femmit politiċi ma huwa pajjiż li huwa mmexxi mill-laqda nazzjonali, nħares lejn pajjiż wieħed u dil kollettività li qed tmexxina flimkien. Jiena l-pariri noħodhom, ħafna pariri u idejat noħodhom ta' kuljum mingħand nies li ma jaħdmux, nies li huma pensjonanti. Għandi pensjonanti li ta' kuljum jibatuli numru ta' pariri ta' kuljum. U da mhux qed ngħidha biex inkun għatta, il-verità sagrosanta ta' kuljum li nirċievi numru ta' pariri li mhux ħanejt li nużhom kollha, imma ħadd idejat minnhom, implementajt idejat minnhom. Pariri mingħand żgħażagħ kut tisma' mingħand kulħadd idejat differenti. X'qed jiġri fit-triq, x'qed jiġri fit-toroq tagħna, x'qed jiġri fuq il-postijiet tax-xogħol, x'qed jiġri ġewwa djar. Realtajiet ta' ġo djar, jekk ma tismax int minn dik l-om li tgħidli imma ir-rutina tat-tifel tat-tifla tiegħi tħarbtet kompletament minn dul iskejjel huma magħluqin. Kif se taġġusta inti għal x'miżuri tittamel? Ikun inutli jien lil dik il-mara ngħidilha mur lura fuq il-post tax-xogħol, imma l-iskola u child care centers huma magħluqin għaliex inkun qed noħolq il-adbatija. Mela iva tisma' u tisma' mingħand kulħadd u mbagħad tieħu id-deċiżjonijiet skont dak li huwa taġid għas-soċjetà u dak li huwa tajjeb għal ġid komuni.
ċertament li Prim Ministru qrib in-nies dejjem hekk qal u dejjem hekk jagħmel. Fil-fatt, illum huwa jum l-om tiġà semmejna fil-bidu ta' din l-intervista. Żgur li s-soltu ħafna jkunu dawk li jgawdu din il-ġurnata flimkien ma' dik li weldithom, li rabbietom. Imma llum naturalment ma jistawx minħabba ċirkostanzi li ninsabu fihom hemm ukoll min huwa frontliner u allura jinsab il-bot mid-dar jaħdem favur is-saħħa tal-poplu tagħna. Fl-istess ħin ukoll ikun qed jipproteġi l-eżiż tagħhom. L-appell tiegħek, Prim Ministru, forsi wkoll f'dan il-jum u l-importanza li xorta waħda nibqgħu insegwu l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa minkejja li n-numri fl-aħħar jiem li ħarġu kienu baxxi wkoll. Nerġa' ntenni ringrazzjament tal-frontliners kollha tagħna. Għamiltu f'dawn l-aħħar ġimgħat ta' kuljum u nerġa' nibqa' nagħmlu mhux sakemm tibqa' għaddejja l-pandemija, manka l-futur. Għaliex is-suċċess ta' pajjiżna fil-futur qarib huwa kollu grazzi għal frontliners tagħna illi tant ħadmu f'dawn l-aħħar ġimgħat biex ħarġu lil pajjiż b'mod tant ta' suċċess li qed nesperjenzaw illum. Jiena verament meta nara pajjiżna minn xi xadda u kif ħadem f'dil kwistjoni li kellna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Verament gburi. U gburi għaliex tara li fuq kull livell, fuq kull livell li missejna jekk mhux il-forzi tal-ordni, jekk mhux l-awtoritajiet tas-saħħa. Across the board, nagħmel żball li noqgħod insemmi. Għaliex kien suċċess ta' pajjiż across the board. Kull min kien milqut miżuri restrittivi. Obdihom, mela dak kienu kol frontliner. Kull min kellu jbati sagrifiċċju għamel sagrifiċċju biex jiżgura s-saħħa tiegħu u ta' ħadd ieħor, dak kienu kol frontliner. Tant kellna kooperazzjoni minn nies, jiġifieri dan huwa sforz ta' pajjiż li rnexxielna aħna f'numru f'medda qasira ta' ġimgħat ġibna dar riżultat sabiħ illi għandna llum li iva rridu nibqgħu inżommuh billi nobdu l-miżuri meqjusa li qegħdin jagħtu l-awtoritajiet tas-saħħa. Importanti ma tistax inti jekk kull parir li jagħtu l-awtoritajiet tas-saħħa, kull direttiva, qegħdin nagħmluh f'konsultazzjoni sħiħa. L-awtoritajiet tas-saħħa jikkonsultaw. Jien f'kuntatt kontinwu inkollu nitkellem mal-awtoritajiet tagħna. U għalhekk kull miżura hija meqjusa u għandha tiġi osservata sa dak il-mument għaliex iktar ma nobdu llum, iktar niżguraw is-suċċess ta' għada. U għalhekk irridu nibqgħu għaddejjin f'dan l-ispirtu kollettiv li kulħadd jimxi mad-direttivi li jagħtu mhux biss l-awtoritajiet tas-saħħa ma' kull awtorità oħra. Li nobdu llum ifisser is-suċċess ta' għada, kien ifisser is-suċċess tal-bieraħ tlula ta' dawn il-ġimgħat li għaddew. U għalhekk jiena verament gburi bil-poplu tagħna. Gburi għaliex stajna sibna poplu li għalina jien ma rridx nobdi, ma rridx naf, irrid nibqa' dej bil-ħajja normali ta' kuljum. Iżda kellna sibna poplu li jobda u r-riżultati sbieħ huma frott ta' dak l-isforz kollettiv li sar. Nifhem illum huwa jum fej kulħadd jixtieq ikun qiegħed mal-ġenituri tiegħu, imma jekk inti għandek il-ġenituri tiegħek li għandhom aktar minn 65 sena, jekk huma vulnerabbli, il-parir mhux biss tal-awtoritajiet tas-saħħa, il-ftit parir li nista' nagħti jiena wkoll huwa illi imxu ma dak li qalulna l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Nifhem id-diffikultà li din iġib, imma tkun int li tipperikola s-saħħa ta' ommok jew ta' missierek, jew ta' nanna jew ta' nannu. Ir-risposta żgur li hija le, u għal daqstant ir-risposta għal dak li saqsejtni inti jekk għandix xorta nibqgħu nosservaw id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa hija iva. Hija iva għaliex hekk jaqbel lil kulħadd. Żmien isbaħ jiġi ma jdumx, diġà għamilna l-ewwel passi, fadal ħirġin minn dan il-moment diffiċli, ħirġin b'mod intelligenti, kif ħdimna b'mod intelligenti fl-aħħar ġimgħat, se nibqgħu naħdmu b'mod intelligenti fil-ġimgħat li ġejjin, fix-xhur li ġejjin, grazzi għall poplu tagħna. Ma nafx ngħid grazzi lill poplu b'mod sħiħ, poplu kollu, poplu Awċi, il-poplu Malti, tant ħdimna b'suċċess, tant ġibna riżultati sbieħ, qatt jiġu snin fejn kulħadd iħares lura u jgħid fis-sena 2020 id-dinja għaddiet minn pandemija. Għawdex u Malta għaddew minn pandemija. Riżultati li kellhom Għawdex u Malta jibqgħu jiġu infakra bħala mument storiku fil-pajjiż, mument ta' suċċess għall pajjiż fejn minkejja d-diffikultà enormi li qatt ma kellna bħala mit-tieni gwerra dinjija sal-lum. Il-pajjiż qam għall-okkażjoni, n-nies qamu għall-okkażjoni u kienu ikbar mill-pandemija. U dan huwa s-suċċess tal-mument li n-nies urew li huma ikbar minn kwalunkwe pandemija, kbira kemm kienet kbira l-pandemija, kbira kemm kienet kbira il-biża' li daħlet
il-poplu wera li l-kuraġġ tiegħu huwa ikbar minn dik il-biża u bekk ġibna dawn ir-riżultati. U jien nibqa' nappella għal dan il-kuraġġ, għal din il-fiduċja, għal din it-tama, għada viċin se jkun nisbaħ mill-lum. Prim Ministru, nirringrazzjak li l-lum kont magħna għal din l-intervista, ħna nirringrazzjaw lilkom telespettaturi, intom is-semmija u daw kollha li kienu għadin isegwuna fuq Facebook Live, grazzi li kontu magħna, innawguraw ukoll il-Prim Ministru aktar ħidma għal ġejjini u grazzi wkoll tal-ħidma tiegħek. Minnaħa tagħna il-komplament tal-ġurnata tajba.